Insellmilkom nilqakom għat-tieni programm f'din is-sensiela li fiha qegħdin nitkellmu fuq il-mixja tal-kredent. Rajna hemm fl-ewwel programm illi il-mument li inti tersa u ta' ħajtek il Jexua l-Messija inti issir kreatura ġdida. Imma qedna wkoll illi din mhijiex xi ħaġa li ssir f'ġurnata u għalhekk hija mixja. Hija mixja fej fiha tieqaf tgħix fid-diżubbidjenza lejn Alla u allura issa li inti tajt ħajtek il Jexua l-Messija jfisser li ħatibda issegwi u timxi mal-kmandamenti illi Alla stess tagħna, l-istess kmandamenti li jirrappreżenta Jexua il-Messija. Ma ninsawx li Jexua l-Messija huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem. L-10 kmandamenti huma parti minn kelma tal-Alla u għaldaqstant fil-mixja tagħna wara Jexua irridu nimxu fil-liġi ta' Alla il-Missier, dik li aħna nsejħula it-Tora li tfisser l-istruzzjonijiet ta' Alla. Edna wkoll illi din hija mixja u rridu allura noqogħdu attenti li nibqgħu mixjin sal-aħħar, noqogħdu attenti għaliex l-għadu tagħna x-xitan jagħmlilna ħafna nases, jagħmlilna ħafna bsaten fil-roti tagħna biex f'dek jista' jkun naqgħu u nifqu minn din il-mixja. Għaliex għax l-għadu tagħna x-xitan jaf li l-mument li inti tajt ħajtek il Jexua l-Messija u issa bdejt timxi wara it-Tora, allura issa tilfeku u rebħek Jexua il-Messija. Imma għedna ma tistax tkun inti kreatura ġdida jekk inti m'intix timxi din il-mixja, dina il-ħalaħa. Għaliex jekk inti illum il-ġurnata tajt li inti Kristjan, inti llum tajt ħajtek il Jexua l-Messija, imma fl-istess ħin għadek qed tiċċelebra festi pagani u għadek m'intix qed iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddis u għadek qed tikol dak l-ikel, dak il-laħam li Alla għalilna mhuwiex ikel għalikom, allura fik prattikalment ma nbidel xejn. U allura m'intix kreatura ġdida. Rajna wkoll anke fl-Atti ta' l-Apostli kapitlu 24 vers 14 fejn Pawlu jgħid illi hu jimxi fi triq messjanika dik li ħafna jsejħulha il-mixja waqt li għadu xorta qed jimxi wara il-liġi ta' Alla u il-profeti, dik l-istess liġi li Alla ta' lil Mosè għax ħafna jsejħula il-liġi ta' Mosè. Hija l-liġi ta' Mosè għax Alla ta' lil Mosè biex ikun jista' jgħaddiha lilna. U dak li qed jgħid Pawlu qed jgħid isma' jiena llum il-ġurnata bħal daw il-ħafna nies li jimxu wara Jexua l-Messija qed nimxi warajh, jiena nemmen fih bħala status Salvatur tiegħi, imma fl-istess ħin jiena xorta għadni qed nimxi mal-liġi u xorta għadni qiegħed nagħmel dak li qalulna il-profeti. U l-profeti x'dejjem qalulna? Il-profeti dejjem qalulna biex nimxu mat-Tora, biex nimxu mal-liġi ta' Alla. Li timxi il-mixja, li timxi il-ħalaħa jfisser li temmen f'Jexua u tobdi il-liġi ta' Alla il-Missier. Hija xi ħaġa għedna anke fl-ewwel programm hija xi ħaġa kontradittorja li tajt li inti kreatura ġdida imma inti ma intix taħt il-liġi bħalma ħafna jiġu malma u ħafna fil-fatt jemnu għax qed jiġu mqarqa u jemnu li llum m'għadhomx taħt il-liġi waqt illi jgħidu illi huma fil-fatt Kristjani. U din hija xi ħaġa li Pawlu jitkellem fuqha ħafna fl-ittra tiegħu lill-Efesin. U għedna fl-aħħar programm meta ġejna biex nispiċċaw li f'dan il-programm ser nitkellmu issa fuq din l-ittra li Pawlu kiteb lill-Efesin. Normalment meta aħna nisimgħu studju fuq l-ittra li Pawlu l-kiteb lill-Efesin tiġi mill-ewwel f'moħħna l-armatura ta' Alla. Għaliex dan huwa l-istudju f'kapitlu 6 illi ħafna jirreferu għalih meta jitkellmu fuq din l-ittra. U huwa sewwa huwa parti mill-messaġġ ta' din l-ittra imma mhuwiex biss l-uniku messaġġ illi nsibu f'din l-ittra. Fil-fatt ninnutaw ħafna fl-ewwel 5 paragrafi qabel niġu għas-6 paragrafu fejn jitkellem fuq l-armatura, meta naqraw il-5 paragrafi nirrealizzaw l-ammont ta' lingwaġġ li Pawlu jsemmi fih il-mixja. Kemm il-darba jirrepeti din il-kelma mixja u x'inhi din il-kelma mixja. U anke jekk ħanitkellmu fuq l-armatura illi Pawlu isemmi f'kapitlu 6 ta' Efesin.
ukoll imsemmi f'din l-armatura ix-xedd tas-saqajn. Fil-fatt jekk intom tmorru fil-Bibja tagħkom fil-Littra li Pawlu kiteb l-Efesin, kapitlu 6, vers 15, il-kelma tal-Alla tgħid hekk ara. U xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Vanġelu tas-slim. Mela allura qed naraw li rridu nxiddu xi ħaġa fuq riġlejna il għaliex fit-triq hemm ħafna nases u nistgħu nelbuhom biss dawn nases nistgħu ma naqgħux fihom biss ġala darba nxiddu riġlejna bil-Vanġelu tas-slim. U l-Vanġelu x'inhu? Għaliex ħafna jaħsbu li l-Vanġelu huwa xi ħaġa li ħarġu bih l-erba' evanġelisti li nsibu f'dak hekk imsejjaħ it-Testament il-ġdid. Ma prattikalment bħalma ħanaraw anke sa f'dan il-programm aħna niddiskutu din hija xi ħaġa li l-Vanġelu huwa xi ħaġa li nsibu fit-Tora. Meta l-Evanġelisti kienu qed jikkwotaw dak li aħna nsejħlu l-Vanġelu kienu qed jikkwotaw it-Tora, il-kelma tal-Alla. U anke Pawlu qed jgħid hawnhekk qed jgħidihom kunu lesti li xandru it-Tora, meta qed jgħid li xandru l-Vanġelu tas-slim dak li qed jgħid, għax it-Tora dik li hija, it-Tora huma l-istruzzjonijiet tal-Alla biex aħna ngħixu fl-imħabba lejn xulxin u fis-slim. Ejja ħalli naraw xi vrus ta' mixja li jissemmaw fl-ittra li Pawlu kiteb lill-Efesin. U ħammarru mill-ewwel f'Efesin 2 u ħanaqraw minn versi 1 sa 2 illi jaqraw hekk. Intom li kontu mejtin fid-dnubietkom u ħtijietkom li fihom darba mxejtu skont ix-xejra ta' din id-dinja skont il-kap tas-saltna tal-ajru tal-ispirtu li bħalissa qiegħed jaħdem fost dawk li ma jisimgħux. Mela qed naraw hawnhekk x'qed jgħid Pawlu. Pawlu qed jgħid isma' imxejtu ħafna konna nimxu f'din il-mixja. Issa ma għadniex. Ħafna konna niċċelebraw festi pagani, ma konniex nobdu r-raba' mandament sabiex nżommu l-jum qaddis tas-sibt. Ħafna ma kinux isegwu l-istruzzjonijiet li Alla qed itina fuq x'laħam nistgħu niklu u ma niklux, imma llum sirna kreatura ġdida. Qabel konna niksru l-kmandamenti. Issa m'għadniex. Issa m'għadniex immorru niċċelebraw il-Christmas u l-Easter u San Valentino, issa m'għadniex nagħmlu l-Hallelujah party meta tiġi l-festa tal-Halloween. M'għandniex naqsmu ma' dawk l-affarijiet maqtuwajn aħna isseparati, ma nagħmlux parti mid-dinja, aħna nagħmlu parti mis-saltna tal-Alla. U jekk inti tagħmel parti mis-saltna tal-Alla, inti ma tiċċelebrax dak il-festi, imma tiċċelebra is-seba' festi li għandu Alla l-missier, dawk is-seba' festi li ħafna jgħidu m'għadniex taħthom. U hawnhekk fejn huwa l-għerq fil-Knisja moderna illum illi tajt isma' il-festi tal-Alla m'għadhomx jgħoddu issa niċċelebraw daw il-festi li kien ivvinta u ħoloq il-bniedem. Festi illi bħalma ħanaraw ma jwaslhom kien fl-ispiritwalità tagħhom, anzi huma xi ħaġa li jgħid Alla jgħid jaborri, Alla jgħid jiena nobod is-sibtijiet tagħkom. Il-kelma sibtijiet f'dan il-każ tfisser jum ta' mistrieħ. U Alla tidinna jiena nobod il-jiem ta' mistrieħ tagħkom, il-jiem ta' mistrieħ li vvintajtu intom għax ma jwaslhom kien. Mhux bħal seba' festi li Alla qalilna isma' dawn huma festi fihom taħdmux, ejjew studjaw il-kelma tal-Alla, jew faħruni, ejjew niltaqgħu flimkien bħala komunità dak li qed jgħidilna Alla. Xi darba nagħmlulkom programm ukoll fuq il-festi. Il-problema hi li Pawlu qed jgħid li hemm spiritu li huwa ħażin li għadu qed idur f'din id-dinja fost dawk illi ma jisimgħux. U ħafna għadhom qed jagħmlu hekk u jissejħu dawk li ma jisimgħux. Illa li għax jekk inti qed tgħid li inti m'intix taħt il-liġi, inti wieħed minn dawk li m'intix tisma', inti wieħed minn dawk li mhux verament qed jaħdem fik l-Ispiritu Santu, ma hemm spiritu ieħor illi qed jaħdem ġo fik u qed iżommok milli timxi mal-verità. Jekk inti tgħid li int kredent, imma tgħid li m'intix taħt il-liġi, inti wieħed minn dawn illi Pawlu qed isejħilhom ma jisimgħux. Li ssir kreatura ġdida ifisser li issa tisma' u tobdi il-kmandamenti ta' Alla il-Missier. Tkun obbedjenti.
U jekk inti tkun obbedjenti għal xiex? Obbedjenti għal kelma tal-Alla, obbedjenti għal liġi, obbedjenti għat Torà, obbedjenti għall istruzzjonijiet, obbedjenti għall 10 kmandamenti. Illa lix il-Knisja moderna illum għandha din il-problema li iżżomm 9 kmandamenti imma r-4 kmandament teqpa' tissupervja u s-sabbat saqajja u ma trix tiċċelebraħ. Illa lix? Pawlu qed jgħid li qabel konna mejta fid-nubietna u konna fi triq tax-xitan blatti ta' diżubbidjenza. X'inhu huma dawn l-atti ta' diżubbidjenza? Jiena m'għandix dubju bħal met anke fl-ewwel programm illi ħafna Kristjani nemmen il-Kristjani mhumiex nies li jgħidu gideb, mhumiex nies li jiġdu fals, jiena nemmen li ħafna Kristjani mhumiex qattila ma jisirqux lill-aħwa l-oħra jew lill-ħbieb tagħhom jew lill-ġirien tagħhom. Jiena nemmen li ħafna Kristjani iħobbu lill-proxmu tagħhom, anke lill-għadu tagħhom. Allura x'inhu huma l-affarijiet illi jissejħu atti ta' diżubbidjenza? U daw l-atti ta' diżubbidjenza huma xejn ħlief li tiċċelebra il-festi pagani u mhux il-festi qaddisa, festi nerġa' ngħid li għamel il-bniedem u mhux li ordnanna Alla il-missier. Din il-mixja li qed jirreferi għalija Pawlu tfisser li issa tibda żżomm is-sibt qaddis. F'din il-mixja issa tibda żżomm il-festi tal-mulej qaddisa. F'din il-mixja toqgħod attent x'tiekol. Qabel konna nimxu wara kap tas-saltna tal-arja hekk qed jgħidilna Pawlu f'din ittra. Imma llum għallaqas aħna ta' Malta Messjanika nażlu li nimxu wara ir-Re tas-sema. Għandek żewġ mexxejja differenti. Ix-Xitan li jmexxi din id-dinja jew Jaxua li jmexxi s-saltna tal-Alla. F'din id-dinja għandek regolamenti. Fis-saltna tal-Alla r-regolamenti huma differenti. Il-liġijiet huma differenti. Il-moment li inti issa m'għadekx taħt il-ħakma tax-Xitan, inħlist, issa inti ta' Jaxua. Issa Jaxua huwa s-situ s-salvatur tiegħek. Issa Jaxua huwa dak li inti ħatimxi wara mela issa tibda timxi wara il-liġijiet ta' Alla, wara l-istruzzjonijiet ta' Alla, wara it-Torà. U din hija xi ħaġa li anke rreferi għaliha fl-ittra tiegħu ġagbu. Ġagbu li ħafna drabi jiġi anke interpretat ħażin. Ma fil-fatt ġagbu jekk intom taqraw l-ittra tiegħu kapitlu 2 vers 18 u għalkemm mhix qiegħda fin-noti tiegħi imma naf li jekk intom tibdew din l-ittra mill-bidu taraw li ġagbu qed jikteb l-12 tribu ta' Iżrael imxerda mad-dinja kollha fid-diaspora. Dawk li jissejħu Iżrael, dawk li llum jgħidu li huma imlaqma ma' Iżrael. Jekk inti wieħed minn dawk li inti imlaqam ma' Iżrael, jekk inti temmen li inti parti mill-poplu tal-Alla llum, allura l-ittra ta' ġagbu hija għalik. Waraw x'qed jgħid ġagbu fit-tieni kapitlu vers 18. Imma xi ħadd jista' jgħid, int għandek il-fidi u jiena l-emin. Urin il-fidi tiegħek mingħajr l-emin u jien nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. X'inhu dal-emil? X'inhu li ma hu dak li qed iżommok li hu qaddis? X'inhu dal-emil? Għal xiex qed jirreferi ġagbu hawnhekk. L-emil li ġagbu qed jirreferi għalih nerġa' ngħid mhux jekk tikdibx jew tisraqx jew jekk tħobbx il-ġirien tiegħek jew jekk tħobbx l-ġewwa tiegħek. Hawnhekk l-emil li ġagbu qed jirreferi għalih huwa liema jum qiegħed iżżomm qaddis inti. Qed iżżomm il-jum qaddis tal-ħadd bħalma aħna kmandati fir-raba' kmandament. Qed iżżomm il-jum qaddis tas-sibt bħalma aħna kmandati fir-raba' kmandament, jew qed iżżomm il-jum tal-ħadd li vvin tal-bniedem. X'qed tiekol? Qiegħed tastjeni minn laħam maħmud li mhuwiex ikel għalina, jew nkella qed tiekol dak kollu li jkollok quddiemek. Liema festi qed tiċċelebra?
qed tiċċelebra s-seba' festi tal-mulej li fihom hemm il-pjan tas-salvazzjoni mifrux għalina, jew inkella qed tiċċelebra festi magħmula mill-bniedem. Ħbib tiegħi, dan li qed ngħid mhuwiex legaliżmu. Naf li ħajkun hemm min jisma' daw il-programmi u jgħid li dan huwa kollu legaliżmu. Li tobdi l-liġi talla mhuwiex legaliżmu. Bħalma jgħidu l-knejjes moderni llum. Il-legaliżmu huwa li inti tagħmel il-liġijiet biex tipproteġi il-liġi talla. Il-liġi talla m'għandix bżonn liġijiet biex tiġi proteġuta, Alla jipproteġiha. Huwa sta għalik huwa inti li titfittxa issiba u tażel li timxi magħha. Fil-fatt taraw Jexua l-Messija xjajt ukoll fil-Vanġelu ta' Mark, jekk immorru fil-Vanġelu ta' Mark, kapitlu 7, vers 13, fejn Jexua lill-Fariżej qed jgħidilhom hekk ara. U hekk iġġibu fix-xejn il-kelma talla bit-tradizzjoni li tgħaddu minn ġenerazzjoni għall-oħra. U bosta ħwejjeġ oħra bħal dawn tagħmlu. Ma għax qed jgħidilhom Jexua hawnhekk, qed jgħidilhom intom għamiltu ħafna liġijiet. U biex iżommu daw il-liġijiet, il-liġi talla intom ġibtuha ma tfisser xejn. Hawnhekk irrid nagħmilha ċara, għaliex naf li ħajkun hemm min jisma' dan it-tagħlim u ħajħroġ jgħid fuq legaliżmu u mhux legaliżmu. Il-liġi aħna ma nżommux biex insalvaw. Aħna nsalvaw permezz illi ħallas bid-dem tiegħu Jexua il-Messija għalina. Ma nsalvawx għax iżżomm il-liġi, imma iżżomm il-liġi għax inti salvat. Jekk inti verament trid toġob il-Alla, jekk verament trid tirringrazzja l-Alla tas-salvazzjoni tiegħu, l-inqas ħaġa li tista' tagħmel hija li tkun obbedjenti lejh, li tkun obbedjenti lejh l-10 kmandamenti, li tkun obbedjenti lejh il-liġi tiegħu, lejh l-istruzzjonijiet tiegħu. Inti ma żżommx il-liġi biex issalva. Is-salva bissa x'temmen f'Jexua l-Messija li ċarċar demmu għalik li mietu qam il-mewt biex ikun jista' jsalva lilna. Imma il għaliex nemmnu li Jexua miet għalina, il għaliex nemmnu li Jexua qam il-mewt u salvana, allura illum nażlu li nimxu wara il-liġi talla. Min jgħid li maħniex taħt il-liġi jfisser li qatt ma qara il-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 28. U ħantikom naqqa xogħol x'tagħmlu llum. Għal min vera jinteressa, għal min vera qed jisma' u jinteressa ruħu jkun jaf il-verità x'inhi. Morru waqraw kapitlu 28 tal-ktieb tad-Deuteronomju. Min versi 15 sa vers 69. U waraw x'qed jgħid Alla f'dawn il-frus. Dawn il-frus jitkellmu fuq is-saħħtiet li jaqgħu fuq il-bniedem jekk ma nimxux mal-liġi talla. Dan huwa dak li qed naraw isseħħ madwarna llum ħbib tiegħi. Illum qed naraw isseħħ madwarna ħafna diżastri. Sħana tremenda, foresti kbar jaqbdu, foresti li huma l-polmun ta' din id-dinja. Qegħdin jaqbdu bisħana biex żgur id-dinja tkompli timrat iktar milli marina. Naraw anke xmajjar fl-Amazonja fejn fihom jintrema ħafna kimika. Xmajjar li qegħdin hemm sabiex iżommu l-bilanċ fl-atmosfera bejn is-sħana u l-kasħa. U aħna qed noqtlu dal-affarijiet kollha bil-kimika li qed nitfgħu fihom. Dawn huma saħħtijiet li l-bniedem issa ser iġib fuq id-dinja minħabba dal-affarijiet li qed jagħmel. Illa li il-bniedem irid jaqpa' jwebbes rasu, jrid jaqpa' jerda minn fuq id-dinja. U d-dinja qatat nifisha u d-dinja ma tiflaħx aktar. U allura issa qed naraw ir-riżultat ta' dak kollu li nagħmlu matul dal-ħafna snin. Awwelek qed naraw di sħana tremenda, sħana li mhix se tħallina, din kull sena ħadd iżdied. U kif nafuh dan, nafuh għaliex Alla qalilna illi darb'oħra mhuwiex ser jarraq id-dinja, anzi ħalef għamel wegħda magħna illi id-dinja ma jerġax jarraqa darb'oħra, imma darb'oħra d-dinja ħadd ispiċċa permezz li ħadd inħaraq. Anke xi ħaġa li jsemmi Pietru f'waħda mill-litri tiegħu
illi id-dinja ser tinħaraq. U dak li qed naraw jiġri llum huwa bidu ta' din il-profezija. Għalkemm nista' ngħid li l-bidu tal-profezija beda jseħħ meta bdew l-affarijiet imorru ħżiena, illum qegħdin naħseb fil-fond tal-profezija u qed nersqu lejn l-aħħar. Imma prattikalment aħna nistgħu ngħidu li kien propju mis-sena l-oħra, mis-sena 2021, illa bdejna ngħidu x'xi sħana ma tista' portix. Is-sħana ta' qabel kienet sħana illi kienet normali, xaġa li nistennew fis-sjuf. Imma llum il-ġurnata qed naraw is-sajf isir aktar qalil, is-sajf jitwal aktar bħala perjodu, qed naraw anke pajjiżi li jiġu marqa taħt l-ilmijiet bil-maltempati li jagħmlu. Ħafna diżastri minn daw, qed naraw ħafna iktar terremoti jseħħu. Naraw ħafna artijiet jinfetħu xi ħaġa li huwa fenomenu pjuttost mhux ġdid, imma qed naraw iżid iktar ma jgħaddi żmien, aktar naraw fejn infetħu artijiet waqt il-karozzi għaddejjin u x'nafin. Dan huwa kollu riżultat tal-ħażin li l-bniedem qed jagħmel. U l-ħażin li l-bniedem qed jagħmel x'inhu? Għax mhux jimxi fit-Torah, għax mhux jimxi wara l-istruzzjonijiet ta' Alla l-Missier. Id-dinja ma tridx taf balla. U disgrazzjatament ħafna kredenti qegħdin jgħinu li d-dinja ma tkunx taf balla flok iresqu lil Alla, flok iresqu lin-nies lejn Alla. Għaliex il-mument li inti jiġi persona ġdida u tgħidlu isma' aħna ma nħanix taħt il-liġi m'għandekx għalfejn tobdi allura l-kmandamenti għax inti jekk tikser ir-raba' kmandament isek qed tiksirhom kollha, il-mument li tgħidilhom hekk dawn in-nies xorta sar jaqpaw jgħixu fid-disobbedjenza. Ma saru kreatura xejn ġdida, tista' tagħmel jien naf sitt xhur tipritka li int kreatura ġdida x'fil-fatt ma tkun sirt kreatura ġdida xejn sakemm inti taqpa' is-sabbat saqajk u ma timxix mal-liġi ta' Alla. Li nikkonkludu minn daw iż-żewġ tifrus Efesin kapitlu 2 versi 1 u 2 huma żewġ huwa il-fatt li hemm żewġ toroq li wieħed jistgħedda minnhom. Palma diġà qedtilkom hemm it-triq tal-prinċep tal-arja jew dik it-triq tar-re tar-rejiet. Jiena u dari nażlu li naqdu l-mulej. Ejja aħna għaddu għal-vers ieħor fl-ittra tal-Efesin fejn Pawlu jagħmel referenza għal mixja. U din id-darba ħammorru f'Efesin kapitlu 4 vers 1 illi jaqra hekk. Inħeġġiġkom jien il-pruġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontu imsejħin. Mela diġà qed narawha Pawlu qed jerġa' jagħmel referenza għal mixja biex timxu. Illa għaliex għax din hija mixja. Mixja li rridu waslu sal-aħħar. Bħalma jgħidilna anke Pawlu stess fi oħrajn. Issa, ħafna jgħidu li bħalma qed jgħid Pawlu hawnhekk Pawlu qed jgħidilna nara biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontu msejħin. U ħafna jgħidu isma' jiena msejjaħ biex inkun paqser, jiena msejjaħ biex inkun isqof, jiena msejjaħ biex inkun għallim tal-kelma, jiena msejjaħ biex inkun profeta, jiena msejjaħ biex inkun apostlu. Meta tismagħhom dan nies jitkellmu b'ċertu tonalità bombastika biex jimpressjonaw il-poplu. Fil-fattu li ħafna jiġu impressjonati b'dan il-kliem. Fil-verità, ħbib tiegħi, aħna imsejħin biex nużaw l-abilitajiet kollha li Alla tagħna għal glorja tiegħu. Ma jiswaw xejn it-titoli. Pawlu stess idilna it-titoli għal Alla ma jiswaw xejn. Il-karti li tieħu tal-Bible College u kemm gradwajtu fejn wasalt fil-gradwazzjoni ma jfissru xejn għal Alla. Jekk hemm sejħa għalina f'din l-ittra hija sabiex nimxu l-mixja fl-istruzzjonijiet ta' Alla. Din hija sejħa li Alla qed isejħilna biex nagħmlu. Qed jgħidilna ulidi oħorġu minn dik il-Babilonja, oħorġu minn dak it-taħwit ta' talim. Ejju bdew imxu l-mixja tagħkom fl-istruzzjonijiet tiegħi. Din hija sejħa li aħna għandna bħala kredent.
Pawlu stessa hawnhekk qed jgħid inħeġġiġkom jien il-priġunier tal-mulej. Għaliex Pawlu qed jgħid il-priġunier tal-mulej. Għandkom idea? Il-fatt li Pawlu qed jgħid hekk huwa minħabba li meta Pawlu kien qed jikteb din l-ittra kien qiegħed arrestat ġewwa daru. U għaliex kien arrestat ġewwa daru? Kien arrestat ġewwa daru għaliex kull fejn imur kien qed jaqra ħafna komunizzjonijiet, kien qed jaqra ħafna inkwiet peress li kien qed jgħallem lin-nies biex jemmnu f'Jexua l-Messija u jimxu mal-liġi tal-Missija. Ħafna ma kinux qed jieħdu pjaċir. Dawk li ma jemmnux ma kinux qed jieħdu pjaċir li kien qed jippridka l-Alla ta' Abram, ta' Eżakku, ta' Ġakob. Minnaħa l-oħra dawk li jemmnu ma kinux qed jieħdu pjaċir li kien qiegħed iwassal il-messaġġ u jippridka lil Jexua il-Messija. U hawnhekk naraw allura Pawlu arrestat ġewwa daru. U li jkun priġunier hija waħda mis-sejħiet li kellu Pawlu. Pawlu qatt ma qal jiena msejjaħ biex nagħllem jiena msejjaħ biex inkun pastor, jiena msejjaħ biex inkun leader. Qatt ma qal dan id-diskors Pawlu. Imma s-sejħa tiegħu kienet li jkun priġunier. Kien apostlu Pawlu u żgur li kien apostlu. Kien għallim tal-kelma Pawlu u żgur li kien għallim tal-kelma. Kien profeta Pawlu u żgur li kien profeta. Imma x'kienet is-sejħa tiegħu? Marru miegħi fil-ktieb ta' Latti, ktib ta' Latti kapitlu 9 versi 15 u 16 ħalli naraw x'inhi is-sejħa li għandu Pawlu. Ktib ta' Latti kapitlu 9 vers 15 u 16 jaqraw hekk. Iżda l-mulej wieġbu, hawnhekk qed naraw il-mulej jikellem il-Ħananija. Mur għax dan ir-raġel u għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u slaten u quddiem uliet Iżrael. Din hija s-sejħa ta' Pawlu. Verament hija s-sejħa ta' Pawlu li għallem lill-ġnus, illi għallem l-slaten, jiġifieri slaten illum huma il-presidenti u il-prim ministri. Allura qed naraw li suppost daw jimxu fuq it-talim ta' Pawlu xi ħaġa li minn dak li naraw jiġri madwarna kemm f'dan il-pajjiż u kemm fid-dinja hija xi ħaġa li ħaqqas biss jagħtu każ aħseb wara kemm jagħmluha. Ejja ħalli nkomplu naqraw x'qed jgħid vers 16 għax ħafna jifhmu ma' vers 15. Vers 16 ta' kapitlu 9 tal-Atti jgħid hekk ara. Jien stess, u dan huwa l-Ispiritu Santu Alla qed jitkellem ma' Ħananija, qed jgħidlu jien stess qed nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Mela hawnhekk qed naraw illi s-sejħa ta' Pawlu kienet illi jbati minħabba dak li kien qed jagħmel. Ibati minħabba l-Evanġelu li kien qed jevanġelizza. Pawlu mażżul minn Alla is-sejħa tiegħu kienet biex jiġi ippersegwitat. Araw anke x'jgħid fl-Atti kapitlu 20. Dan qed jgħidu Pawlu stess issa. Pawlu stess fil-Ktib tal-Atti kapitlu 20 vers 23 qed jaqra hekk ara. Naf biss li l-Ispiritu Santu urini f'kull belt li hemm jistennewni ħabs u tbatija. Mela qed jgħid Pawlu, urih l-Ispiritu Santu f'kull belt hemm jistennewh il-ħabs u t-tbatija. Din kienet is-sejħa ta' Pawlu. Persekuzzjoni. Għaliex? Għax waqt li kien qed jintroduċi it-twemmin messjaniku, kien ukoll qed jgħid il-isma' xorta rridu neqgħu taħt il-liġi, waqt li kien qed jgħid illi aħna taħt il-liġi, Pawlu kien qed jgħid illi imma rridu nimxu wara Jexua il-Messija, rridu nemmnu fih. F'kelma waħda Pawlu kien dejjem qed iwassal il-messaġġ li aħna waslu ta' Malta Messjanika hemm Alla wieħed, hemm liġi waħda u hemm poplu wieħed. Jekk inti m'intix taħt din il-liġi, allura inti m'intix taħt dak l-Alla ta' Iżrael. Imma qed naraw kif Pawlu kontinwament jitkellem fuq din il-mixja li aħna rridu nagħmlu. Dawk illi jemnu li irdu jżommu l-liġi biex jisalvaw. Pawlu qed jgħidilhom le,
Tidu żommu l-liġi għal xintom salvati permezz ta' Jexua il-Messija. Għal dawk li jgħidu m'għandniex għalfejn żommu l-liġi għax issa Ġesu salvana, Pawlu qed jgħidilhom le. Il-fatt li inti llum qed timxu wara Jexua l-Messija, allura issa ħassir kreatura ġdida u tibda tobdi u timxi wara l-istruzzjonijiet ta' Alla il-Messier. Immorru issa kapitlu 4 tal-Ittra tal-Efesin. Kapitlu 4 versi 17 fejn jaqrek kara. Jiena dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma tġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluwa ta' moħħhom. Ħanibdew minn hawn. Inwissikom quddiem il-mulej. Xi tfisser din il-frażi quddiem il-mulej? Meta inti qed timxi quddiem il-mulej jfisser li qed timxi taf li qed jarak, għax taf li qed jarak timxi fl-istruzzjonijiet tiegħu, ma timxix mad-dinja. Ma tagħmilx affarijiet tad-dinja. Tkun obbedjenti. Il-kelma tal-Alla tedinna li Alla l-ħin kollu għajnejh sejrin l-emmulaw. Jaraw il-poplu tiegħu. Għajnejn Alla fuq il-poplu tiegħu. Jekk inti parti mill-poplu tal-Alla għajnejn Alla qegħdin fuqek. U dan hu dak li qed jgħid Pawlu hawnhekk. Illi ma nimxux fid-dinja ma nimxu fit-triq ta' Alla l-Missier. Naħsbu bil-moħħ ta' Jexua il-Messija. Araw xi jgħid f'dan il-vers Pawlu. Mhux nimxu wara l-bluwa tad-dinja. Dak li qed jgħid f'dan il-vers Pawlu. Bil-bluwa ta' moħħhom. It-talim għarrieq huwa bluwa tal-moħħ. U Pawlu qed jgħidilna timxux wara l-bluwa tad-dinja. Imma imxu wara l-istruzzjonijiet, wara it-Torah ta' Alla l-Missier. Hawnhekk Pawlu juża kelma interessanti u nixtieq nagħmel parentesi u nitkellem naqa' fuqha. Pawlu hawnhekk mhux qed jitkellem mal-ateisti, l-ittra li kiteb Pawlu ma kitibix il-ateisti, ma kitibix il-dawk li ma jemnux. Pawlu l-ittra tiegħu kitibha lill-kredenti. Il-dawk li jemnu f'Alla il-Missier. Il għaliex Pawlu kien jaf anke fi żmienu kien hemm dawk li jissejħu kredenti, kienu Kristjani, imma xorta rridu baqgħu jimxu jiċċelebraw festi tad-dinja. U dawn huma l-pagani, l-atei huma dawk in-nies illi ma jemnux b'Alla. Pawlu mhux qed ikellem il-dawk. Pawlu qed ikellem il-pagani, il-dawk in-nies li jgħidu li huma kredenti, imma flok jimxu wara l-liġi tal-Alla, flok jiċċelebraw il-festi tal-mulej, jiċċelebraw l-Easter u l-Christmas u San Valentino u l-Hallelujah Party. Pawlu mhux qed jitkellem ma' dawk li ma jemnux b'Alla u allura kull ma jpoġġulhom qudiemhom jikluh. Pawlu qed jgħid l-affarijiet li qed jgħid lill-pagani, dawk li jissejħu kredenti imma xorta mhumiex jagħtu każ l-istruzzjonijiet tal-ikel li Alla tagħna. Dak il-laħam maħmux li Alla qalilna tikluhx. Il-dawk qed ikellem Pawlu. U wara x'qed jgħidilhom bluwa ta' moħħhom. Ma nimxux fi triq tal-pagani. Toroq li ma jwaslu mkien. Fil-fatt ma tinti taqra dan il-vers anke f'Bibi bl-Ingliż, il-kelma hawnhekk hija sterile ways. Toroq li ma jwaslu mkien. Spiritwalment li żomm il-festa tal-Miliet ma ħatwaslek imkien. L-Easter kif jiġi ċelebrat fil-knejjes moderni ma ħajwaslek imkien. Li titla fuq il-palk tisfem mal-partner tiegħek f'San Valentinu fuq il-pulptu. Tisfem fil-festa ta' San Valentinu ma ħajwaslek imkien. Li torganizza l-Hallelujah parties ma ħajwaslek imkien. Dan li qed jgħid Pawlu meta qed jgħid bluwa ta' moħħhom daw it-toroq ma jwaslu imkien. Jekk inti tiċċelebra l-festi hemm seba' festi li Alla tagħna. U lilhom tiċċelebra. Il-messaġġ ta' Pawlu f'din litra huwa sabiex nimxu il-ħalaħa, il-mixja. Nimxu il-ħalaħa permezz li nimxu fuq il-liġi ta' Alla il-Missier.
Huwa permezz ta' dan li naqra insiru kreatura ġdida. Mhux veru li m'għadniex taħt il-liġi ħbib tiegħi. Inti tisma' predikaturi fil-Knisja Moderna llum jgħidilek li maħniex taħt il-liġi, minn naħa l-oħra jippritkaw li jekk inti maritu titfieq trid timxi mal-liġi. X'qed ngħid? Ir-risposta ta' dak li qed ngħid ħantilkom fil-programm li jmiss. Fil-programm li jmiss ħankomplu nitkellmu fuq dan is-suġġett. X'jiġifieri illi tajt jiena m'iniex taħt il-liġi imma jekk jien maritu li tinfiq irid nimxi mal-liġi. Narakom fil-programm ta' wara dan sakemm nerġgħu niltaqgħu. Insellmilkom f'isem sħabi ta' Malta Messjanika, inħeġġiġkom sabiex teqpaw taraw daw il-programmi ħatitalmu. Għal min jixtieq jingħaqad magħna fl-aħħar tal-programm jitilgħu il-credentials mill-mobile number tiegħi, tistgħu tikkuntattjawni fuq Messenger, tistgħu tibagħtu email, għandkom kollox miktub, ikkuntattjawna sabiex tkunu tistgħu tattendu għall-istudji bibliċi li aħna nagħmlu fil-jum qaddis tas-Sibt. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fi programm ieħor, insellmilkom.